Matul il-lejl bejn is-Sibt u l-Ħadd issuktaw il-kontrolli tat traffiku f'diversi lokalitajiet mill-Pulizija u l-Forzi Armati ta' Malta li matulhom instab ammont ta' droga u xufiera li kisru ir-regolamenti ta' traffiku. F'kontrolli li saru fi vjar Serpol Boffa f'Raħa Ġdid u fi triq ħal-Qormi f'Ħalluqa instabet sustanza maħsuba kannabis u affarijiet relatati ma' droga fuq xufier u passiġġier, it-tnejn ta' 17-il sena minn Birzebbuġa. Vettura misjuqa minn Sirjan instabet sustanza suspettata kannabis. Tfajla ta' 19-il sena mill-Pjeta li kienet passiġġiera f'karozza oħra instabet b'sustanza suspettata kokaina. Xufier mis-Siġġiewi ta' 21 sena instab sustanza suspettata kannabis. Mara ta' 30 sena minn Rabat Għawdex u Rumena ta' 34 sena minn San Ġiljan kienu qed iżuqu taħt l-influenza tal-alkoħol. Ħamrunis ta' 19-il sena inqabad iżuq bla liċenzja. F'kontrolli tat traffiku oħra fi triq Ardalan Birzebbuġa, il-Pulizija sabu 7 vetturi misjuqa minn xufiera li l-età tagħhom tvarja bejn l-20 u 52 sena li ma kinux koperti polza tal-assigurazzjoni jew liċenzja valida tas-sewqan. Il-Pulizija se tkun qed toħroġ akkużi fil-konfront tal-persuni involuti. Żewġ tirġiel u mara ġew arrestati f'żewġ operazzjonijiet mill-Pulizija ta' kontra l-vizzju ta' droga. Fl-ewwel operazzjoni f'Birzebbuġa ġie arrestat żagħżugħ ta' 24 sena Maħaz Żabbar li fil-vettura tiegħu kellu sustanza suspettuża allegatament kokaina, raża u ħaxixa tal-kannabis u flus kontanti. Satej wara f'Buġibba ġew arrestati żewġ persuni, raġel ta' 33 sena minn Baħar Iċċaq u serba ta' 32 sena li allegatament kienu qegħdin jitraffikaw id-droga. Fil-fatt, fil-pussess tagħhom kellhom diversi sustanzi suspettużi, allegatament ecstasy, LSD u drogi oħra sintetiċi. It-tliet persuni ttieħdu l-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet.